meta bniedem ikun magħluq id-dar jitgħażżen m'hemmx kelma oħra. U kemm ħaddum tara t-television u tiftaħ ikel mhux propju u tintelaq mhux hekk. Però issa li ftaħna u ġina għal-normal, dak li jkun nerġa' għamilna akkuraġġ u ġina bdejna naraw in-nies, nara n-nies hawnhekk fl-istudju tiegħi wkoll u anke għamiltilna akkuraġġ anke biex nerġgħu nibdew neħdu ħsieb imorru l-ġimmijiet jew fejn jħobbu huma ġifieri m'hemm bżonn classes pereżempju, hawn ħafna sports differenti, dan m'għandekx għalfejn tagħmel sports professjonali biex inti tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Ġifieri kellna anke waqt il-COVID stess, ġifieri kien hemm min jagħmel online classes jew joħorġuhom barra, jagħmlu classes barra l-apert. Min ried kien hemm mezzi ħafna. Però ovvjament dak li jkun jieħu pjaċir bl-isport jew partikolari, ovvjament ħassa. Issa, għal-grazzja tal-Alla ġejna għan-normal. Il-biża tiegħi hija li dak li jkun jitla' ċertu ammont ta' peace u jispiċċa overweight sew u jkollna problemi anke fis-saħħa. Jiġifieri apparti mentali li inti ma tkunx qed tħossok tajjeb bik innifsek, fiżikalment jista' jkollok il-problemi. Da jekk inti diġà kont tant over, pereżempju għandek bżonn tniżżel 20 kilo u minħabba il-COVID spiċċajna b'xi 30 kilo l fuq iktar, talna f'obeżità gravi u x'hekk u ovvjament tintelaq iktar u ikollna problemi fis-saħħa tagħna. Jiena li nissuġġerixxi li dak li jkun jekk għadda minn dawn l-affarijiet ma jagħtax qalbu m'hemmx inbidu nibdew, ngħinu l-xulxin, jiena ngħinkom kemm tridu fis-sens aħna nies mhux jiena biss, ġifieri kull min jaħdem bħali li nagħmlu minn kollox biex għas-saħħa vera nerġgħu nqajmu l-awareness, però pereżempju kelli nies li online għamluha u anke niżlu pereżempju 30 kilo. Kien hemm min niżel 15 kilo, xorta baqgħu għaddejjin, orajt kien hemm min forsi beda miegħi qabel u mbagħad komplejt ngħinhom, però kien hemm min anke għax ingħalaq ġewwa xtaq jerġa' jibdiha d-dieta għax bdew jgħidulha lu xa jiġġielna, jiġġielna bħas-sena l-oħra nerġgħu ningħalqu hawn ġew nerġgħu allura iktar ġiethom inizjattiva u jmorru forsi naqra jimxu għalmenu ppruvaw jagħmlu l-almu tagħhom mhux hekk, jiġifieri xi kultant tiġi minnha wkoll.